F'nofs ix-xahar ta' Ottubru, fil-limiti tal-Bidnija, fit-tlieta ta' wara nofsinhar Defni Karwana Galizja nqatlet fi splużjoni permezz ta' bomba fil-karozza li kienet qed issuq. Karwana Galizja li kellha 53 sena u kienet toqgħod il-Bidnija ġiet identifikata minn xi qraba tagħha li waslu fuq il-post fosthom żewġha Peter Karwana Galizja. L-isplużjoni seħħet f'karozza tal-kiri li Karwana Galizja kienet qed tuża f'dan l-aħħar żminijiet. Jidher li Karwana Galizja proprju kienet weħeda fil-karozza u l-isplużjoni kienet deskritta bħala waħda qawwija ħafna. Karwana Galizja kienet magħrufa għal kitbiet fuq il-blok tagħha. Hija inqatlet propju ftit metri l bogħod mir-residenza tagħha fit-triq il-Bidnija fejn seħħet l-isplużjoni li kienet maħsuba biex toqtolha fil-post. Xhieda fuq il-post qalu lil One News li l-isplużjoni seħħet ftit wara li Karwana Galizja rikbet fil-karozza. Filmati miġbuda minn One News juru li l-isplużjoni kienet mill-iktar qawwija, tant li l-karozza tal-għamla Peugeot sfat imfarka f'midbiċċa. Il-vittma deret minxura mal-art mingħajr ħajja bit-tifrik tal-karozza mifrux f'diversi metri. Rapporti fil-medja qalu li fl-aħħar jiem Karwana Galizja għamlet rapport fl-assa tal-Pulizija tal-Mosta għax kienet irċiviet theddid fuq ħajjitha. Ftit tal-mumenti biss wara l-isplużjoni fuq il-post waslu bosta uffiċjali tal-Pulizija, membri tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku waqt li żona ingħalqet biex isiru l-investigazzjonijiet. Fuq il-post kien hemm ukoll l-ogħla uffiċjali tal-Pulizija u mid-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali u tad-Distrett kif ukoll membri tal-Explosive Ordnance Unit Disposal tal-Forzi Armati ta' Malta, inkluż il-Brigadier Jeffrey Kurmi. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qalu li l-isplużjoni kienet waħda qawwija tant li l-karozza spiċċat f'nofs għalqa. Il-Pulizija qatt trid tistabbilixxi x'kien il-mottiv wara dan il-qtil. Mill-ewwel investigazzjonijiet mill-esperti tal-isplussivi jidher li l-bomba kienet qrib is-sit tas-sewwieqa. Huwa ssuspettat li l-bomba splodiet permezz ta' mowbajl minn distanza mhux il-bogħod minn fejn seħħet l-isplużjoni. Il-Pulizija fil-fatt mistennija tiġbor ukoll filmati minn kameras tas-sigurtà li x'aktarx hemm installati mal-proprjetajiet fil-viċinanzi biex jistabbilixxu jekk tidhirx xi persuna li kienet qed taġixxi b'mod suspettuż. Il-katavru tal-vittma għadu fuq il-post u mistenni jittieħed lejn il-kamra mortwarja. Il-Maġistrat tal-Assa Consuelo Xerri Herrera qed tmexxi l-inkjesta bl-għajnuna ta' diversi esperti.